Bejn frar u Diċembru tal-2015, il-Kummissjoni tal-Knisja li tipproteġi tfal u adulti vulnerabbli irċeviet 27 ilment ta' każi ta' abbuż. Dan intqal waqt konferenza fejn il-Kummissjoni ppreżentat dak li ltaqat miegħu tul ħidmietha. Andrew Azzoppardi, il-kap tal-Kummissjoni, spjega kif l-ilmenti li tresqu qudiema kienu jvarjaw. Mela aħna nirċievu ilmenti ta' kwalunkwe tip ta' abbuż kontra tfal jew fil-każ ta' 27 kienu tfal. Ġifieri jista' jkunu ilmenti fuq abbuż sesswali, fuq abbuż fiżiku, fuq abbuż emozjonali jew traskuraġġ li bl-Ingliż ngħidu neglect. Għaliex aħna u rrid ngħaddih dal-messaġġ lil min qed jisma'na li aħna ma nittrattawx biss fuq abbuż sesswali għax hemm il-misunderstanding li aħna biss fuq l-abbuż sesswali ta' tfal naħdmu. Li aħna naħdmu fl-aħjar interess ta' tfal fuq livell holistiku. Minn dawn is-27 ilment, 24 ġew konklużi filwaqt li ttieħdu passi kontra 5 persuni li huma mitħla ta' attivitajiet pastorali. Xenarju li jista' jkun evitat u kien għalhekk li fir-rapport tagħha il-Kummissjoni tippreżenta mudell ta' prevenzjoni li wettqet u li tixtieq twettaq. Fost oħrajn, fl-ewwel sena tagħha, il-Kummissjoni offrit sessjoni ta' taħriġ għall-għalliema, katekisti, assisin, seminaristi u volontiera li jaħdmu qrib it-tfal. L-għanu l-sessjonijiet ta' taħriġ ikunu mandatorji iżjed il-qudiem. Qiegħda fil-proċess li tniedi proġett pilota bilan li ssaħħaħ il-mudell ta' prevenzjoni u dan billi tinvolvi entitajiet, parroċċi u fondazzjonijiet. Il-kap tal-Kummissjoni spjega kif il-Kummissjoni tħares lejn kollaborazzjonijiet ma' aġenziji li jaħdmu f'dan il-qasam. Tipproponi li biex wieħed jaħdem ma' tfal għandu jippreżenta l-fedina penali u mhux il-kondotta. Hemm ukoll l-idea li titwaqqaf awtorità li tgħinha l-iżjed aċċess tinformazzjoni. Hija li tieħu ħsieb il-qsim ta' informazzjoni bejn organizzazzjonijiet. Min jaħdem f'dan il-kamp jgħidlek li l-ikbar barrier, l-ikbar problema li għandhom nies bħali fix-xogħol tiegħi huwa nuqqas ta' informazzjoni. U ħafna drabi jekk persuna pereżempju taħdem fiktar minn organizzazzjoni waħda, ikun hemm organizzazzjoni waħda li għandhom biċċa mill-puzzle, organizzazzjoni oħra li għandhom biċċa oħra mill-puzzle u ma jkunx hemm dak il-qsim ta' informazzjoni. Bħalissa naħseb legalment laqas nistgħu naqsmu informazzjoni bejnietna. Jgħidu li din l-awtorità għandha tieħu ħsieb ir-reġistru tal-minuri, jiġifieri ta' nies li ma jistgħux jaħdmu mat-tfal.